Il-Partit Nazzjonalista kommess li jkun hemm aktar niċeċ ekonomiċi li jagħtu opportunità ta' aktar negozji u aktar investiment li jissarraf f'xogħol ta' aktar kwalità għal ħaddiema Maltin u Għawċin. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ġimgħa wara nofsinhar żar il-kumpless The Point Shopping Mall fejn iltaqa' u tkellem ma' diversi sidien u impjegati li din il-ġimgħa reġgħu lura biħġarhom għax-xogħol. Dak li rridu naraw aħna u dak li rridu nixtiequ aħna li bħala oppożizzjoni naraw li l-attività ekonomika tkun qiegħda tirpilja, tieħu r-ruħ ħalli anke n-nies toħroġ mid-dar u tkun tista' b'mod kawt, b'mod attent anki taljien anke rasa u tieħu pjaċir u tixtri fl-aħħar mill-aħħar biex l-ekonomija jekk għalha jrid tissaħħaħ ukoll. Bernard Grech sostna li wara l-għeluq tal-ħwienet minħabba l-miżuri ta' mitigazzjoni brabta mal-pandemija tal-COVID-19 issa illi n-negozji qed jerġgħu jilqgħu mill-ġdid lill-klijenti importanti illi r-rota ekonomika ta' dawn l-istabbilimenti terġa' tibda iddur. Fil-politika tagħna se nkunu wkoll qegħdin indirizzaw din in-niċċa ekonomika li żgur tagħti l-opportunità li jkun hawn aktar negozji, aktar nies li jinvestu maktar ukoll ħaddiema li jkun jistgħu jkollhom xogħol ta' kwalità. Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista dejjem hemmen li l-ekonomija tal-pajjiż mhux biss ikatruha l-operaturi l-kbar iżda anke negozji żgħar bħal businesses tal-familja illi iddeskrivihom bħala is-sinsla tal-ekonomija tal-Gżejjer Maltin. Konsista illi wisq aktar f'dan iż-żmien kruċjali li pajjiżna għaddej minnu, il-Partit Nazzjonalista se jkun hemm spalla ma' spalla man-negozji sabiex jiġi żgurat illi ħadd ma jibqa' lura. Huma s-sinsla tal-ekonomija tagħna u bla dubju dejjem konna qegħdin hemm mal-SMEs se nkunu qegħdin anke llum nitkellmu magħhom u qegħdin nitkellmu magħhom biex naraw kif nistgħu ntejbu il-qagħda tagħhom però rridu nifhmu li batew ħafna ħassew id-daqqa tal-pandemija kien hemm min kellu jagħlaq. Intant huwa appella lill gvern sabiex jimpenja ruħu bilan li l-ħaddiema f'Malta u Għawdex ikollhom is-suċċess illi jixraqilhom. Matul din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien akkumpanjat mill-kandidati Alex Manġon u Julie Zara.